Fl-ewwel laqgħa tat-Task Force, il-Ministru għall-Għawdex Clint Camilleri spjega li t-Task Force se tevalwa l-istat attwali tal-port u tressaq rakkomandazzjonijiet għall operat sostenibbli u soluzzjonijiet strateġiċi kemm għall-port u kemm għall-Għawdex biex ilaħqu aħjar maż-żieda fl-attività ekonomika u turistika fis-snin li ġejjin. Task Force magħmul minn aġenziji governattivi kif ukoll minn numru ta' partijiet interessati sabiex jitħejja brief rigward kif għandna nagħmlu optimization tal-port tal-Imġar, possibilment espansjoni wkoll tal-istess port u fuq dan kollu wkoll naraw li l-konnettività bejn il-port u l-pilqija ta' Għawdex ikun ukoll emiljorat sabiex anke nkunu nistgħu innaqsu il-konġestjoni. Il-Ministru għat-Trasport Chris Bonnet qal li mal-pjan għal vapur il-ġodda tal-GoZo Channel issem il-ħtieġa li tittejjeb ukoll l-infrastruttura biex tlaħħaq mażieda fil-passiġġieri u fl-attività ekonomika. Qal li fi ftit żmien il-konnessjonijiet lejn Għawdex se jirdupjaw għaliex maċ-Ċirkewwa u l-Belt Valletta se jiżdiedu buġibba u taslima permezz ta' rotta ġdida tal-Fast Ferry. Tlaqna bil-pjan għal vapur il-ġodda li se jkunu qegħdin jissupplementaw is-servizz tal-GoZo Channel u issa rridu wkoll nagħmlu il-pjan għal dik li sa tkun l-infrastruttura li se tilqa' iż-żieda ta' passiġġieri, infrastruttura illi jagħmel sens mhux biss żminijiet tal-lum iżda għas-snin illi ġejjin. It-Task Force se tkun ippreseduta mill-Awtorità l-Iżvilupp Reġjonali ta' Għawdex u se tħares ukoll lejn alternattivi biex tonqos il-konġestjoni fl-attività fil-port tal-Imġar u jissaħħu portijiet oħra madwar il-gżira. L-an ta' dan it-Task Force huwa li naraw l-istrateġija tal-GRDA tidħol issa fis-seħħ b'miżuri ċari konkreti. Importanti wkoll se tkun id-dekonġestjoni tal-port tal-Imġar. Identifikaw proġetti infrastrutturali li jsaħħu r-reżiljenza ta' Għawdex u naraw li Għawdex ikun ippreparat għal bżonnijiet futuri. Il-Task Force se tevalwa l-impatt soċjo-ekonomiku u ambjentali tal-port, tesplora konnessjonijiet alternattivi tat-toroq u tressaq rakkomandazzjonijiet prattiċi biex il-port tal-Imġar jibqa' jservi b'mod effiċjenti, sostenibbli u reżiljenti lill-komunità Għawdxija.